L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Gvern jida uffiċjalment il-Malta Government Venture Capital Limited fond ta' 10 miljon euro immirat biex jipprovdi investiment ta' ekwita f'kumpaniji startup iffokati fuq teknoloġiji innovattivi. Din l-aħbar tasal wara li fl-ewwel Texpo li saret f'pajjiżna f'Settembru li għadda kien tħabbar il-kunċett tal-Venture Capital Fund li jirrikonoxxi il-bżonn ta' fond bħal dan f'pajjiżna. Minn dakinhar sitt investituri wrew interess u applikaw. Is-setturi li dan il-fond se jkun qed jiffoka fuqhom huma l-koll setturi innovattivi. Dawn intażlu b'mod strateġiku minħabba l-preżenza eżistenti tagħhom f'Malta u l-potenzjal għat tkabbir u s-sostenibilità. Huma joffru opportunitajiet ta' xogħol ta' kwalità għolja u joperaw fi spazji kompatti li jagħmluhom kontributuri viabbli għall-ekonomija. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-uffiċini l-ġodda tal-Malta Venture Capital Limited, il-Chairman Jasmond Gatt spjega kif fi żmien sentejn bosta kumpaniji se jkunu qed jinvestu u bekk ikunu jistgħu jkabbru l-operat tagħhom. Venture capitalist li huma nies li lesti jieħdu riskju, li jpoġġu flushom u jitlu fi sħab mal-kumpanija, jagħtu l-kumpanija wkoll għajnuna teknika biex tista' tiżviluppa. U permezz tek il-kumpaniji, daw il-kumpaniji ġeneralment jikbru brata maġla ħafna. Ġieli ssib kumpaniji li il-wealth tagħhom ħanajtek il-valur tagħhom jiżdied ħafna fl-ewwel ftit snin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija, Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri spjega li permezz ta' dan il-fond il-Gvern se jkun qed jgħin l-intraprendituri joħolqu prodotti u soluzzjonijiet innovattivi ħalli tiġi assigurata ekosistema teknoloġika ta' appoġġ u ta' finanzjament. Il-Ministru kompla jgħid biex startups ma jibżawx jieħdu l-pass u jiżviluppaw l-idea tagħhom. Nejnu u nissapportjaw inizjattivi bħal startups li jkollhom livell ta' riskju marbut magħhom, però jekk wieħed iħares lejn l-ikbar kumpaniji fid-dinja li għandna llum huma kollha kumpaniji li bdew minn startup, bdew minn garax, bdew fuq livell ta' riskju għoli u llum ħadmu mijiet ta' eluf ta' nies magħhom.